Żewġ tirġiel Bulgari ġew kundannati 11-il sena ħabs bejniethom wara li nstabu ħatja mill-Maġistrat Joe Mifsud li iffrodaw lil diversi persuni meta poġġew tamir ta' ATMs. Huma instabu ħatja li serqu aċċess u data permezz ta' kamera moħbija u dan għal gwadan personali tagħhom. Biex inqabdu, il-Pulizija Maltija kienet mejjuna mill-Europol fejn ħafna mill-investigazzjoni kienet waħda konġunta. Polironov Georgiev ta' 44 sena u Katinchev Zorov ta' 36 sena instabu ħatja li huma membri ta' għaqda ta' kriminalità organizzata u li ġew Malta biex iwettqu frodi. L-awtoritajiet Maltin kienu informati mill-awtoritajiet Bulgari li żewġ irġiel kienu magħrufa mal-pulizija teknika li jużaw biex jisirqu mill-magni tal-ATMs tal-banek. Huma kienu nqabdu jagħmlu dan fil-Vjetnam fl-2013. Il-Pulizija Maltija kienu qabduhom f'Lukanda f'San Ġiljan fejn sabulhom diversi oġġetti li jintużaw biex iwettqu dan ir-rejat fis-16 ta' Diċembru tal-2017. L-apparat li ntuża kien jiddaħħal fix-xaq tal-ATM li dan imbagħad jaqra l-informazzjoni kollha ta' dawk li jkunu użawha wara li kienu ddaħħlu l-PIN number. Il-Pulizija kienet informata minn qabel li dawn l-irġiel kienu se jaslu Malta fuq titjira tal-Wizz Air u kellhom informazzjoni li kienu se jaqbdu l-katamaran għal Sqallija biex imbagħad jagħmlu dawn l-atti f'Napli. Madankollu, minn aktar sħarriġ li sar mill-Pulizija, il-Bulgari ma xtraw ebda biljett biex imorru Sqallija u baqgħu Malta fejn wettqu r-reati. Il-Bulgari dejjem ċaħdu l-akkużi miġjubin kontrihom fejn Katinchev kien qal li l-apparat li nstab fil-possess tiegħu kien ta' ħabib tiegħu li selfu l-bagalja. Il-Maġistrat Mifsud osserva li kien hemm l-elementi kollha preżenti ta' assoċjazzjoni u nnota li l-Bulgari ġew Malta biex iwettqu pjan li kien miftiem barra l-pajjiż. Awċi ta' 34 sena ġie kundannat sena ħabs wara li ma lestix ordni mill-qorti biex jagħmel xogħol fil-komunità u kien ingħata din l-ordni wara li kien instab ħati li wettaq reat. Jason Zammit kien oriġinarjament ikkundannat 200 sija ta' xogħol fil-komunità f'Jannar ta' 4 snin ilu fuq reati ta' miżapprovazzjoni fuq 4 quad bikes li kien ingħata l-inkarigu tagħhom. Huwa kien ġie ordnat ukoll ħallas li sidien ta' dawn il-quad bikes is-somma ta' madwar 11,000 euro f'danni. Madankollu f'Jannar tas-sena l-oħra meta kien qatt baqalu 55 sija ta' xogħol fil-komunità, Zammit beda jitlef kull interess u l-attendenza tiegħu saret waħda regolari. L-uffiċjal tal-probation imbagħad ġab dan kollu għall-attenzjoni tal-qorti. Il-Maġistrat Joe Mifsud fis-sentenza tiegħu għalli l-attitudni ta' Zammit u rid nuqqas ta' rispett lejn l-awtorità li jaħseb li ħadd ma jista' jagħmillu xejn u li huwa l fuq mill-liġi. Zammit ġie kundannat il-pjena li oriġinarjament kellu jingħata meta kommetta l-ewwel reat dik ta' sena ħabs.